Daħlu fis-seħħ setta protokolli ġodda fid-djar tal-anzjani kontra t-tixrid tal-COVID-19. Dawn il-protokolli t mill awtorità ta' standards ta' soċjali fl-imkien mal-Ministeru għal familja u Solidarjetà Soċjali. Il-protokolli jitolbu l ħaddiema u residenti fid-djar tal-anzjani biex jiġu testjati għal virus mod frekwenti fil-waqt li darbtejn kuljum għanda tittieħed it il-temperatura tal-ġisem ta' kull ħaddim. Int għalli l ħaddiema fid-djar tal-anzjani għandhom ikunu responsabli fil-ħajja privata tagħhom. Il-protokolli jgħidu wkoll li kull ħaddiem rrit jilbes maskra l-ħin kollu u reġa sar għadċen fuq il-ħasil tal-idejn. Is-setta il protokolli ġodda jajdu kolli li biex tkompli tizdiet il-protezzjoni tal-anzjani meqjusa bħala persuni vulnerabli, se tiġi offruta u t it-tilqima tal-influenza kemm lill-anzjani kif ukoll koll l-ħaddima. Fist għarrija l-gvern għalli residenti fi d-djar tal-anzjani jiġu testjati għal koronavirus, id-djar tal-anzjani jiridu jżommu l-raba informati waqt il-proċess kollu. A parti jekk, dawk residenti li se jitħlu f'dar tal-anzjani me l-komunita għandhom jinżammu 14 il-jum kwarantina fil waqt residenti li jirritornaw id-dar tal-anzjani wara li kunu nataw kura l-isptar għandhom jinżammu 5 kwarantina fejn għandhom xieqsmu zjarat li l-anzjani l-autorità ta' standards ta' ħarsin soċjali t-terkomanda li għandhom jiġu segwit l-istruzzjoni ta' djar rispettivi. Saħqet li l-vizitaturi għandhom iżommu moħħom li jek juħossu ma jifilħux, allura mandomx iżuru l-anzjani. Intqalli għat iż-żjarat u importanti tlipsu il-maskri u il-visors, fru għat li mandux jisir fl fiziku f'lebdaħin. Ġim li bħal għanda id-distanza soċjali. Is-setta protokolli ġodda jisħu li, li id-djar tal-anzjani jiridu jkunu mamra bit-teknoloġija neċessarja biex jissir komunikazzjoni virtuali bejn l-anzjani u rabatom. Fejn għandu xjaqsam li kell jek jkunem xie'anzjani anzjani li ġibulom li kell il-raba, dan allura jsir f'kontenutur li kun jista jow mesaħ inkella jkun sigillat jow li jista jintraba li kell mandux jina ta direttament li l-anzjani izda l persuna responsabli fid djar tal-anzjani. Intant fejn għandhom xaqsmu l-attivitajiet fid djar tal-anzjani, l awtorità se tkun sigura li dawn isiru b-mod frekwenti izda b-mod sigur kull ġemma. Għaw neku kol saracen, li l-anzjani għandhom jizommu l-grupp taħħom u ma jitħaltux ma residenti f-solari jew f-swali differenti. il segretarju parlamentari għall-anzjani Silvio Parnis għal li dawn il-protokolli joffru bilanċ fħajiet l-anzjani Il bilanx, illi, em, ħattif, juhrux, u l-ħaddiema. Fejn f'dan il-protokoll hemm il-bilanċ bejn l-anzjani li naraw kif inħallu attiv la ma jistax joħroġ mid-djar tal-anzjani. U naraw ukoll li dawk kollha li jaħdmu mal-anzjani ikunu protetti imma wkoll fl-istess ħin irru jaraw li hemm ċertu regoli li jridu jużaw.